Fi żmien il-Kavallieri, il-Gżira ta' Għawdex kellha xi binjiet li kienu jiddefenduha. Minkejja din il-ftit difiża li kellu Għawdex bħala gżira kienet gżira remota u iżolata ħafna. L-ikbar intenzjoni li kellhom il-Kavallieri ma kienitx li jiddefendu lil Għawdex u lill-abitanti tiegħu, imma li l-gżira ta' Għawdex ma taqax f'idejn l-edewwa tal-ordni biex bekk ma tkunx ta' periklu għal Malta li qiegħda tant viċin. Għalhekk nistgħu ngħidu li minkejja d-difiża li kien Għawdex però xorta kienet gżira iżolata ħafna. Tistgħu timmaġinaw li wieħed mill-iktar postijiet iżolati fil-gżira ta' Għawdex kien il-ħabs ta' Għawdex fejn hawnhekk kienu jinqaflu dawk li kienu jxelfu difrejhom mal-liġi. Però barra minn hekk dan il-post kien jintuża wkoll biex xi kavallier imqarqax li kien ikollu bżonn xi tbeżbiża kienu jpoġġuh hawnhekk biex bekk jiżolawh u jaqtawh mill-kumplament tal-ħajja ta' kuljum. Din il-ħaġa kienet ħaġa tant frekwenti fi żmien il-kavallieri li kien ikun hemm kavallieri li kienu ma jobdux għal dak li jkunu ħalfu li jagħmlu. Fost dawn insibu wieħed importanti u prominenti ħafna, il-famuż Jean Parisot de la Vallette, l-istess bniedem li rebaħ l-assedju kbir, però f'Żożitu kien maqfula u ġew. Ġo dan il-ħabs xkejken ta' Għawdex. L-istorja tajt li meta la Vallett kien għadu f'Żożitu flimkien ma' xi kavallieri oħrajn kien imdaħħal f'xi bawxata li urid biċ-ċar li kien naqra mqarqaċu fuq ruħu. Din il-ħaġa kienet ġiet meqjusa bħala diżubbidjenza u għalhekk ġie kkastigat. Għal 4 xhur kien inżamm f'dan il-ħabs fejn joqgħod jimmedita fuq l-iżball li jagħmel biex bekk imbagħad seta' jirriforma ruħu kif jgħidu u joħroġ minn hawnhekk kif suppost. Jiena naħseb irnexxielu jagħmilha il-meditazzjoni hawnhekk għax nafu li f'ħajtu wettaq affarijiet kbar biżżejjed insemmu r-rebħa tal-assedju l-kbir u l-bini tal-Belt Valletta. Però apparti il-fatt li la Vallett kien maqfula u ġew, dan il-post għandu ħafna affarijiet interessanti jew aħjar uġġetti interessanti, graffiti li nsibu fiċ-ċelel tiegħu li il-viżitatur li jiġi iżur dan il-post minn dawn il-graffiti f'post iżolat bħal dan jista' jieħu ħafna informazzjoni ta' nies li kienu maqfulin u ġew. Nafu li bħala ħabs dam jintuża anke fil-perjodu tal-Franċiżi u anke fil-bidu tal-Ingliżi. Però mill-graffiti għandna storja miktuba fuq il-ħajt. Aħna llum ser nimxu ftit fiċ-ċelel u nagħtu daqqatajn lejn uħud minn daw il-mijiet ta' graffiti li nsibu f'dan il-ħabs. Meta tkellimna fuq iżolament u eżilju fil-Gżira ta' Għawdex jidher li l-kavallieri din l-idea ma kinux ħolqu huma. Min dokumenti u manuskritti antiki li nsibu jidher li sa minn żmien il-Biżantini Malta kienet diġà tintuża jew aħjar Għawdex kien diġà jintuża bħala post ta' eżilju. Insibu diversi stejjer fejn nies ġew eżilati fil-Gżira ta' Għawdex. Fi żmien il-kavallieri din l-idea baqgħet għaddejja u saħansitra kien hemm kastig għal nisa li kienu jinqabdu jiġġieldu bejniethom b'mod vjolenti. Mara li tkun iġġieldet b'mod vjolenti ma' mara oħra u tinstab ħatja setgħet tintbagħat sa 10 snin iżolata f'dan il-ħabs ġewwa Għawdex. Meta llum il-ġurnata nħarsu lejn dawn is-sentenzi naraw li kienu sentenzi ħarxin ħafna. Però tifhem li dak iż-żmien il-fatt li bniedem ixellef difrejh mal-liġi kien xi ħaġa serja ħafna u l-konsegwenzi kienu ħafna iktar serji. Il-binja tal-ħabs hija binja li minnha fiha wkoll tfisser iżolament. Iċ-ċelel huma żgħar,
jingħalqu bibien ħoxnin, twieqi għal barra ftit li xejn li ftiqa żgħira li jgħaddi minnha naqra dawl u kull ma kien ikun hemm fiċ-ċella huwa sodda bħal di tal-injam u post fejn bniedem dik li nsejħula fossa seta' jagħmel il-bżonnijiet tiegħu. Il-qbija magħluqa hawnhekk fid-dlam. Ħlief għal xaq dawl mit-tieqa ċkejkna. Il-binja tal-ħabs tinsab bis-swit il-Qorti ta' Għawdex. Il-bini tal-Qorti ta' Għawdex kien il-post fej dak li jkun jingħata l-ħaq. Hawnhekk imbagħad kien il-post fej jiġi kalzkat. L-unika żvok li kellu dan il-ħabs ċkejken kienet din in-nitfa ta' bitħa fejn bniedem jista' jara xaq dawl. Għal xi ħinijiet tal-ġurnata l-ħabsin kienu jitħallew joħorġu hawnhekk biex bekk ma jkunux magħluqin kompletament u maqtuwajn mid-dinja fiċ-ċelel tagħhom. Ovvjament din il-bitħa ċkejkna għandha diversi twieqi li mill-binja tal-qorti u anke mill-parti ta' fuq tal-ħabs jagħtu għal ġofija biex bekk bniedem seta' jkun massess tajjeb. Il-kalzrati li kienu jkunu hawnhekk kienu jgħaddu l-ħin billi joqogħdu jagħmlu l-graffiti mal-ħitan. U meta bniedem jibda jħares lejn dawn il-graffiti li diġà semmejtilkom, jibda jinnota ħafna graffiti interessanti bħal pereżempju dawn ix-xwieni li hawn migrufin fil-ħajt ta' warajja. Insibu wkoll diversi ismijiet u b'mod partikolari il-pala tal-id li bniedem kien inaqqax madwar il-pala tidu u probabbli jikteb ismu biex juri li kien hawn jew iħalli tifkira tiegħu. Daw il-ħafna graffiti insibuhom inferxin ma' kullum kien. Kull ċella kienet tkun numerata hawnhekk għadna naraw in-numri oriġinali li huma figuri rumani, il-numri taċ-ċelel. Bħal din iċ-ċella pereżempju l-unika xaq dawl li kien ikollha kienet dik it-tieqa ċkejkna hemm fuq fejn tista' tgħid kemm tinbidel l-arja għax dawl minn hemmhekk mhur ara x'jista' jidħol. Il-qbija la darba jingħalaq il-bieb bniedem kien ikun iżolat kompletament fid-dlam kważi ċappa. Barra fil-bitħa il-graffiti insibuhom b'mod abbondanti wkoll ġewwa ċ-ċelel infushom. U hawnhekk fiċ-ċelel nistgħu ninnutaw li l-graffiti jvarjaw. Issib dawk li huma oriġinali u dawk li huma direttament ta' żmien il-kavallieri, kif għattilkom diġà aktar kmieni xwieni, slaleb tal-kavallieri u simboli oħrajn marbutin mal-Ordni ta' San Ġwan. Insibu mbagħad oħrajn li jibqgħu ġejjin saħansitra għal perjodu Ingliż. Jiġifieri kienu fi żmien tal-bidu li l-Ingliżi bdew jaħkmu fuq pajjiżna, dan il-ħabs kien jintuża wkoll. Però barra minn hekk meta bniedem iħares lejn il-binja tiegħu jinnota graffiti oħrajn li m'għandhomx jaqsmu ma' dawk li kienu jagħmlu l-ħabsin. Fis-saqaf ta' daw iċ-ċelel insibu numru ta' graffiti li jimmarkaw il-ġebel li jiffurmaw is-saqaf. U din kienet tkun parti mis-sena tal-bini. Il-bennej jew aħjar in-naġġar li jonġor il-ġebla kien jimmarka bi graffit tiegħu partikolari biex meta jiġi biex jitħallas mingħand li m'għallem tax-xogħol li jkun għamel ikun jista' jgħod il-ġebliet kollha li jkun għamel fis-saqaf ta' kabra partikolari pereżempju. Allura meta tħares lejn is-soqfa tara jew forma ta' ħuta, jew salib, jew xi simbolu ieħor xi girfa oħra li kull bennej kien jagħmel biex immarka x-xogħol tiegħu. Il-ħabs il-qadim huwa post uniku fil-Gżejjer Martin u huwa wkoll l-aktar post popolari ġewwa ċittadella ta' Għawdex. Hawnhekk nafu li din il-binja tmur lura għal madwar nofs is-seklu 16 u baqgħet tintuża bħala ħabs sal-bidu tas-seklu 20. Nafu wkoll li oriġinarjament dan il-bini kien jinfet mal-qorti, bini li għadu jaqdi l-istess funzjoni sal-ġurnata tal-lum. Minkejja iċ-ċokon tiegħu, il-ħabs il-qadim fih l-ikbar kollezzjoni ta' graffiti f'post wieħed, ikkonċertata f'post wieħed fil-Gżejjer Maltin. U dawn il-graffiti ovvjament iservu biex wieħed jidħol aktar fil-fond fl-istudju ta' x'setgħu
għaddew x'esperjenza seta' kellhom il-priġunieri li ġew miżmuma hawn ġew. L-istorja li jirrakkonta dan il-ħabs tifforma parti minn storja iktar wiesa li jirrakkontaw il-mużewijiet l-oħra li tmexxi Heritage Malta ġewwa ċ-Ċittadella. Il-priġunieri li kienu jinżammu hawn, is-sentenza tagħhom se tvarja minn ftit xhur sa massimu ta' 10 snin. Ovvjament id-delitti kienu jvarjaw, kull delitt seta' kellu xi forma jew ta' xi ġlieda fit-toroq jew inkella delitti ta' natura aktar gravi. Mill-arkivji tal-Ordni ta' San Ġwan għandna wkoll dettalji tal-ismijiet tal-priġunieri infushom. Jiġifieri nafu xi ismijiet bħal dak tal-Kavallier Jean de la Valette li ħafna żmien qabel ma sar Gran Mastru kien miżmum priġunier ġol-ħabs Għawdex. Jista' jkun li l-istruttura ma kienx eżattament din li ninsabu fiha llum, però nafu li kien hawn almenu 2 jew 3 postijiet oħra fiċ-Ċittadella li kienu jservu bħala ħabs. L-arkivji tal-Ordni fil-fatt ituna informazzjoni tajba ħafna tat-tip ta' delitt li kien seħħ u tas-sentenza li kienet ġiet mogħtija. Il-ħitan ta' dan il-ħabs jirrakkontaw storja u dan jagħmluh permezz tal-graffiti u l-iskrizzjonijiet li nsibu fuqhom. Intant fil-waqt li intom ser tkomplu issegwu l-programm Malta u lil minna, jiena ser noqgħod hawnhekk biex fl-iżolament inkun nista' nimmedita fuq ħajti.